Net TV u Net FM żammew l-udjenzi tagħhom skont stħarriġ tal-opinjoni pubblika maħruġa mill-Awtorità tax-Xandir. L-istħarriġ isir mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika tal-Gvern u jistudja l-udjenzi tar-radju u t-televiżjoni fl-ewwel ġimgħa ta' Ottubru li għadda, malli bdew l-iskedil ġodda. Television Malta baqa' fuq quddiem segwit minn One TV u Net TV, waqt li Bay Radio żamm il-post fil-quċċata tal-klassifika tas-semmija tar-radju. Net FM tela fis-sitt post. Fost il-programmi li żied popolari fuq Net TV jibqa' Net News, segwit mid-drama televiżiva ġdida Fattigi. Il-programm Net Live żied l-udjenzi tiegħu waqt li Net TV irreġistra udjenzi ġodda f'ħinijiet li fihom ma kienx b'saħħtu, bħalma l-faxxa ta' wara Net News bil-programm Pure, kif ukoll nhar Terba' bil-programm Sorsi Informati. Net FM ukoll irreġistra titjib f'ċertu faxix tal-jum. Fost dawn hemm il-breakfast shows Wake Up Call u Club 101, kif ukoll il-programmi ta' wara nofsinhar Follow Up u Buckle Up. Fl-ewwel kummenti tiegħu iċ-Chairman Eżekuttiv ta' Media.Link Communications, Pier Portelli, irringrazzja l-ħaddiema kollha tal-ħidma tagħhom favur l-istazzjonijiet Net TV u Net FM. Iżdu żied jgħid li ma jħossux sodisfatt b'dan l-istħarriġ tal-NSO għaliex skont Pier Portelli fih wisq inkonsistenzi. Pier Portelli qal li kull statistika hija għodda importanti biex l-istazzjonijiet ibidlu u jtejbu l-prodott tagħhom u biex il-klijenti jkunu jafu fejn l-aħjar li jpoġġu r-riklami tagħhom. Bekk jistenna li l-Awtorità tax-Xandir għandha tippubblika d-dejta preċiża li għandha mingħand il-kumpaniji tal-cable TV f'pajjiżna. Waqt li l-istħarriġ tal-opinjoni ssir bit-telefon, f'dan il-każ mill-ħaddiema tal-Gvern, id-dejta li jipprovdu ż-żewġ kumpaniji tal-cable f'pajjiżna tinqara direttament mill-kaxxi f'kull dar, bekk hi preċiża. Pier Portelli żied jgħid li fil-jiem li ġejjin se jkun qed jitlob li jiltaqa' mal-Awtorità tax-Xandir biex din l-informazzjoni elettronika tkun pubblikata wkoll.